Fil-baġit tas-sena d-dieħla qed tiġi introdotta miżura li se tara apparat elettroniku ġdid forma ta' panic button biex f'emerġenza vittmi ta' vjolenza domestika ikunu jistgħu jaqbdu mill-ewwel man-numru 112. Dan tħabbar f'konferenza tal-aħbarijiet fejn flejlet is-sena mit-traċedja ta' Bernice Cassar f'Novembru tal-2022. Il-Ministru għall-Intern Byron Camilleri u s-Segretarju Parlamentari għall-Igwaljanza u r-Riformi Rebecca Buttigieg spjegaw il-progress u l-ħidma li sar u qed issir fis-sistemi attwali fil-ġlieda kontra il-vjolenza domestika. Il-Ministru Byron Camilleri spjega li l-an ta' din l-odda ili tingħata l-post eżatt ta' fejn tinsab il-vittma u għalhekk il-pulizija li jkunu qed jagħmlu rondi fit-toroq ta' kuljum ikunu jistgħu jaslu fuq il-post immedjatament. Sa dan it-tant il-Ministru Camilleri ħabbar li aktar minn 70% ta' rakkomandazzjonijiet li ħarġu mir-rapport tal-inkjesta mill-imħallef emeritu Jeffrey Valencia wara l-femiċidju ta' Bernice Cassar ġew implementati. Il-Kummissarju tal-Vjolenza Domestika Samantha Paġ Gazan qalet fi preżentazzjoni dettaljata li minn esperjenza kera ħarġu diversi miżuri pożittivi favur il-vittmi ta' vjolenza domestika u sar progress kbir minn diversi entitajiet. Fost il-11 ir-rakkomandazzjoni tar-rapport Valencia issemma fost oħrajn li fil-ġimgħat li ġejjin se jkun qed jitressaq abbozz ta' liġi fil-Parlament dwar kif wieħed għandu jiddefinixxi il-kelma familja. Intqal li f'dawn l-aħħar xhur żdiedu 25 uffiċjal tal-Korp tal-Pulizija fih dan il-unit tal-vjolenza domestika biex bekk issa aktar minn 60 persuna. Il-Kummissarju tal-Vjolenza Domestika ħabret ukoll li minn Jannar li ġej se jkunu qed jiġu allokati ħinijiet apposta fil-qorti biex janalizzaw każi aktar urġenti marbutin ma' vjolenza domestika. Waqt il-konferenza tfakkar li fil-bidu tal-2024 se jkun qed jiġi introdott ukoll l-electronic tagging kif it-tender ġie konkluż mid-Dipartiment tal-Kuntratti. B'rakkomandazzjoni oħra se jinfetħu ċentri attrezzati li joffru ambjent aktar denju lil vittmi tal-vjolenza domestika. Fil-fatt fi żmien li ġej se jkun qed jibda jopera l-ewwel ħabb f'Santa Luċija u sena li ġejja se tkun qed tinfetaħ ħabb oħra fl-Imtarfa. Il-Ministru Camilleri spjega li f'dawn il-ħabs mhux se jkun qed immur l-allegat aggressur biex il-vittmi u tfal iħossuhom aktar fil-libertà li jiftħu qalbhom. Minn barra dawn ir-rakkomandazzjonijiet fil-jiem li ġejjin se tkun qed tiġi imnedija tielet strateġija għal 5 snin li ġejjin fih dan is-settur.